Fl-ewwel ċarej ta' sena il-gvern irreġistra serplas fil-fond konsolidat bilanċ pożittiv ta' aktar minn 114 miljun euro dan ħareċ min ċifri tal-Uffiċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO fej ħareċ li fl-ewwel s tas-sena kien hemm dħul ta' aktar minn 230 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet. danek kif Jannar u li għadda kien hemm dħul ta' kważi biljun u 30 miljun euro. Waqt li fl-ewwel s tas-sena li għaddiet kien hemm dħul ta' kważi 800 miljun euro. Din fis ta' 29% meta mqabbel mal-istess perjodu is Ta' qabel. L-akbar fatturi li kontribuw għal dan idħol fil-fond konsolidat tal-gvern fl-ewwel xarajta tas-sena kienu l-income tax u l-VAT. Dan kif mitħul ta tat-taxxa fl-ewwel tas-sena kien hemm ta' aktar minn 416 il miljun euro li fisser żieda ta' aktar minn 155 miljun euro metam mqabbel ma' sena qabel. Fl-ewwel xarajta din is-sena fil-kaxxa ta' Malta kien hemm ta' kważi 240 miljun euro mill vatt li tfisser żieda ta' aktar minn 31 miljon euro me tam qabbel ma l-istess periodu is sena ta' qabel. dan is ser plus wasal ekkif pajizna għandu aktar ħaddima waqt li pajizna għandu fost l inqas ta' ta' fil-istoria. Min din l-statistika ħareċu kol l-nefqa tal-gvern f'dawn l ewwel ta' din is sena kienet ta' kwasi 915 il-miljon euro. Dan jgħatiseħ minn kejja l-sfidi internazjonali bla preċedent fostom il-gwerra fl-Ukrajna li waslet għal krizi tal-enerġija u l-inflazzjoni. F'din il-krizi internazjonali bla preċedent, il-gvern Malti qiegħed jissussidja il, il prezzijiet tal-enerġija, il-fuel u tal-qamħ. E kif f'dawn is-sentej il-gvern investa biljun euro għal dan il-an.